Permezz ta' fond ta' 270,000 euro l-Awtorità Maltija l-Affarijiet tal-Konsumatur u l-Kompetizzjoni se tkun qed ittejjeb is-servizz tagħha b'żewġ proġetti ġodda. Kien il-MEUSAC li għen u nforma b'dawn il-fondi disponibbli. Garil Flores l-uffiċjal li ħassib li jitmexxew dawn il-proġetti għal l-ewwel proġett li ħajkun qed jingħata fond ta' 120,000 euro. Ħajkun qed iħares sabiex jekk il-konsumatur ikollu problema ikun jista' jiġi mejjun mill-Awtorità stess mod iżjed effiċjenti. Dan għaliex l-Awtorità temmen il-konsumatur jinsab fil-qalba tal-ekonomija. It-tieni proġett ħajsib fond ta' 150,000 euro u ma' News Flores spjega li dan il-proġett ħajkun qed jiffoka fuq l-aspett diġitali. It-tieni proġett ħajkun qed inħares li nipproteġu s-suq fejn jidħol l-aspett diġitali. Ħankun qed insaħħu l-Awtorità permezz ta' ġdid li huwa ffukat fuq digital investigations. Il-permezz tiegħu ħanaraw li prodotti li mhumiex siguri jitneħħew minn fuq is-suq. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall-Protezzjoni tal-Konsumatur D Battista sqar li mill-budget tal-2012 għal budget 2021 kien hemm żieda fil-fondi allokati lil din l-Awtorità. Fil-fatt, il-fondi irdupjaw. Kollox għamilna upgrading, imma mhux hekk biss biex niggarantixxu li s-servizz li tagħti l-MCCAA huwa jkun ta' livell għoli għax dak jirrifletti fuq il-protezzjoni iktar tal-konsumatur u nħarsu iktar il-fair competition għaw Malta. Il-Ministru Carmelo Abela, responsabbli mid-dialogu soċjali, saħaq fuq l-importanza li entitajiet governattivi jinaqdu flimkien sabiex jitjieb l-operat f'pajjiżna. Il-Gvern bid-dipartimenti tiegħu l-awtoritajiet u l-entitajiet għandna nimmiraw li nkomplu u ntejbu s-servizz li nagħtu. F'dan il-proġett rajna żewġ entitajiet tal-Gvern, il-MEUSAC u l-MCCAA li jaħdmu flimkien fuq żewġ proġetti li l-MCCAA kienu interessati li japplikaw għalihom.